Meta Ġesu sema bil-mewt ta' Ġwanni l-Battista irtira waħdu, forsi anki biex jirrifletti fuq il-mewt tal-qarib tiegħu tal-prekursur tiegħu. Ma follol ta' nies bdew ifittxuh. Hija xi ħaġa impressjonanti kemm in-nies ma kinux iħallu żmien lil Ġesu biex ikun waħdu. Ġesu ma ħarabx x'inħares lejn dawk il-folol kbar tħassarhom u l-ħasra tiegħu kienet ħasra attiva. Insellmilkom u nistedinkom għal 297 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Il-ħasra ta' Ġesu għan-nies ma kienx vojta imma attiva, fis-sens illi Ġesu xammar il-kmiem, talab li l-apostli jiġbru n-nies, ġabulu il-ħobs u l-ħut u skont ir-rakkont sabiħ tal-Vanġelu Ġesu jkattar il-ħobs biex jitma' lil kulħadd. Fejja il-morda u kattar il-ħobs bħala sinjal tal-imħabba tremenda li kellu għall-bnedmin. Sa Mattew ifakkarna li Ġesu għal-Messija, il-Messija li wettaq tant wedijiet sbieħ, mod partikolari il-weda messjanika tal-abbundanza. Żminijiet il-Messija ikunu żminijiet ta' abbundanza u ta' din l-abbundanza il-ħobs isir sinjal. Ħobs għal kulħadd bil-bċejjeċ illi jibqgħu anki wara dik l-ikla kbira. Il-ħobs isir mhux biss sinjal ta' abbundanza, imma il-ħobs isir sinjal tal-imħabba tremenda lil missier kien qed juri lil poplu tiegħu anki lilna permezz ta' Ġesu. Illum ukoll permezz ta' Ġesu fl-Ewkaristija. U Evanġelu li jfakkarna fil-ħnina infinita tal-missier illi tidher f'Ġesu li jitma' il-folol bil-preżenza tiegħu, bil-kelma tiegħu, bil-ħobs tiegħu. Ġesu jsir diġà l-isbaħ u l-ikbar sinjal tal-imħabba tħalla għalina. Sinjal tal-imħabba tħalla illi ssaħħar pereżempju il-qalb ta' missierna San Pawl li tiegħu qed nisimgħu siltiet mill-Littra lir-Rumani fit-tieni qari. Mhux ta' bxejn li San Pawl f'dan il-ħadd jistqar min se jifridna mill-imħabba ta' Alla illi tidher fi Kristu Ġesu, la taħbit, la dwejja, la persekuzzjoni, la era, la ġuħ, la xabla. Xejn ma jista' jifridna, la l-mewt la l-ħajja, la l-anġli u la l-qawwiet, la żmien tissa u la tal ġej, la s-setat u lanqas il-għoli u l-font, ebda ħliqa oħra ma jistgħu jifirduna mill-imħabba tAlla li tidher fi Kristu Ġesu. Ejjew nilqgħu minn qalbna din l-imħabba tAlla illi tidher f'Ġesu. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.